Ngħiduha kif inhi, aħna l-Maltin l-ikel inħobbuh, tant nagħmlu għal żaqna li nibdew naraw l-ikel kullimkien, saħansitra f'ġisimna. L-ikel f'ġisimna. Ġo rasna għandna l-basla tax-xahar u ftit l-isfel għandna l-ġewża tal-onq. Fidnejna jitrabba l-għasel u għal min irabbi l-għaqal ngħidu. Fl-aħħar daħħal ftit melħ f'moħħu, imbagħad għandna l-galletta tal-irkoppa. Ma dil-galletta mhux bigilla nidilku imma naqri sfar meta nixkanaw xi waħda. Ġisimna mimlih l-ewwiet, min ikollu d-dijabete ngħidu li għandu t-zokkor u min ikollu jdejħ tal-ħelu ix-xogħol ikun jaf jagħmlu b'reqqa kbira għal min iweġġa meta bil-kemm tmissu ngħidu li jkun qisu tal-ġuġu, għal persuna ġeneruża ngħidu li jkollha qalb tat-zokkor. Il-qalb u l-ikel spiss imorru flimkien, min tiġi ħniena minn xi ħadd ikollu qalbu daqs ġonġliena u min ikun delikat u sensittiv ikollu qalbu perżuta. Apparti l-basla tax-xahar, ġisimna fih aktar ħxejjex, ibda biex fuq wara għandna l-patata. Min tant ħxejjex, tgħid għażlu l-patata. Min jimbokka rieħ tant jatas li mnieħru jsirlu ta' dama, min jaħbat rasu titlalu brunġiela, biċċa gundalla daqsix, u miskin min joqorsuh għax jitlalu bezzun. Kif qed insemmu l-btietzen, xi partijiet minn ġisimna donnu ħadimhom il-furnar għax isfel nett għandna l-ħobża tas-sieq u min jerfa' l-vari tal-ġemal kbira fuq spaltu jkollu l-ħobża bħal ħodba li titla bl-irfieħ, xi wħud isejħula l-bezzun u minkejja dan kollu xorta ssib nies li ma fihomx ħobż. Grazzi lil Nenu the Artisan Baker, ir-restorant Malti fil-Belt Valletta. Maypole Bakery. Health and Beauty by Browns. Living Concept. Virtu Ferries. Tarragon. Tamena, l-agriturizmu Fawdex. Estetika, The Cosmetic Clinic. Borġ Cardona Pet Supplies Balzan. U Iceland.